Kif intom? Illum qed nitkellmu dwar ħadd il-ħnina divina. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jissegwuna. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, id-dixxipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Daw kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom. Ibjew ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu dħul bejn kulħadd, skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fi djarhom u jisibu fl-ikel biqlub ferħana u safja. U kienu jifaħru lill-Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor, il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ħatgħid dar Aaron għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tjieba tiegħu. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. B'saħħithom kollha imbuttawni biex naqa', imma l-mulej tani l-għajnuna, qawwa tiegħi u għana tiegħi l-mulej u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajat ta' ferħ u reb fl-erejjex tat-tajbin, il-lemminja tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Il-ġebra li warbu l-bennija saret il-ġebra tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbirak Alla u missier Siedna Ġesu Kristu, li fil-ħnina kbira tiegħu raġgħu ilidna għal tama ħajja bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet. U għall-wirt li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt hu merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu, imqarja issa għal ftit żmien ieħor jaħtiġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-debb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-debb biex ikun jistħoq ilha tasal għat-tifħir, għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu lilu. Għalkemm ma rajtuhx, intom tħobbuh, fih għad li issa m'intomx tarawh, intom temnu, fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu salvazzjoni tagħkom. Alleluja, alleluja. Tummas, emmint għax rajtni jgħid il-mulej, ħen dawk li ma rawx u emnu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lud bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Islim għalikom. Kif il-missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom b'nubietom ikunu maħfura u dawk li żommu għamlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidu lit-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: Rajna lill-mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax fideh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 jiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: ġib sebek hawn wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni, ħen jien dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imnisla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li bent Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Dan it-tieni ħadd tal-Għid, Kristu qam mill-mewt u llum jitkellem mad-dixxipli tiegħu magħna. Il-Vanġelu tagħna mill-Vanġelu ta' Ġwanni seħħ dakinhar fil-għaxija li Ġesu qam mill-mewt. Dan hu l-ewwel jum ta' dinja ġdida
Id-dixxiepli imma ma tantx kienu eċitati dwar dan, kienu beżana li se jsalbuhom bħalma għamlu lil Ġesu. Aħna l-koll bħad-dixxiepli nibżgħu u ma rridux min idejjaqna. U ħabta u sabta Ġesu jidher lid-dixxiepli u jiġi għandna wkoll. U jgħidilna xalom li tfisser paċi. Din hija l-paċi li Alla jrid li jkollna, imma li d-dinja ma tistax tagħtina. Xejn f'din id-dinja ma jibqa' l dejjem, lanqas il-paċi tad-dinja. Barra minn hekk, ħadd ma jista' jevita d-tbatija u jkollu l-paċi vera. Għalhekk Ġesu juri lid-dixxiepli idejhu ġenbu. Dawn huma l-ġrieħ li qatluh u huwa jibati biex jeleb il-mewt u jagħmel il-paċi possibbli għalina. L-imħabba u d-tbatija ta' Ġesu isalvawna. Imbagħad Ġesu jgħidilhom kif il-Missier bat lili hekk jien nibat lilkom. Ġesu batna l-istess kif batu l-Missier. Aħna msejħin biex nkunu qaddisin ta' kuljum u ta' kull ġimgħa fil-qudiesa aħna mibgħutin morru fil-paċi ta' Kristu. Meta Ġesu jonfoħ fuq id-dixxiepli tiegħu jgħidilhom ħudu l-Ispirtu Santu, aħna niftakru f'meta Alla nefaħ f'Adam u Eva fil-Ġenesi. L-Ispirtu Santu u din l-imħabba u ħajja divina ta' bejn Ġesu u Alla l-Missier. Ġesu jagħti lid-dixxiepli il-bidu tal-Knisja, il-qawwa li jaħfru d-dnub li jifridna mill-ħajja divina ta' Alla. Tomas ma jemmenx lid-dixxiepli l-oħra meta jtarfulu kollox u jibqa' ma jemmenx sa ma jmiss il-pjagi ta' Ġesu. Bħal Tomas u Adam u Eva, aħna nippruvaw naħtfu dak li hu ta' Alla. Ma meta jkollna l-fidi, minflok inħallu lil Ġesu jixħed in-nifs tal-ħajja tiegħu fina biex nistgħu naqsmuha mal-oħrajn. Ġesu jgħidilna, ħenjin dawk li ma rawx u hemmnu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!